Il-liċenzja tal-kuntratturi li ddaħlet fis-seħħ permezz ta' avviż legali se twassal biex f'kull fażi ta' xogħlijiet ta' kostruzzjoni irid ikun hemm persuna bil-liċenzja li taf x'għandu jsir. Dan intqal minn Antoine Bartolo, uffiċjal tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, li qal li dan qed isir biex l-istandards fis-settur tal-kostruzzjoni qed jiżdiedu u li dan se jwassal għal aktar serjetà. Fuq kull ant tax-xogħol, f'kull fażi tal-proġett ta' kostruzzjoni irid ikun hemm persuna ikkwalifikata illi taf kif għandhom jimxu l-affarijiet skont is-sena. Ma' Bartolo tkellimna dwar il-kriterji li wieħed għandu jkollu meta japplika għal din il-liċenzja li se tiftaħ minn nhar it-tnejn li ġej sal-aħħar ta' Ottubru li ġej. Bartolo semma li fl-applikazzjoni wieħed għandu jitfa' il-kondotta u ċ-ċertifikati meħtieġa fost oħrajn. Minn barrek il-kontratturi mitluba jassiguraw li kull xogħol li jagħmlu ikun kopert polza tal-assigurazzjoni valida li tagħmel tajjeb għal kull telf jew ħsara li persuna tista' ġġarrab riżultat ta' xi att jew ommissjoni min-naħa tal-kontrattur liċenzjat jew ħaddiema li jaħdmu taħt id-direzzjoni tiegħu waqt ix-xogħlijiet, kif ukoll għad-danni fuq il-post tax-xogħol inkluż ħsara fuq xi impjegat jista' jsofri. Fl-applikazzjoni hemm numru ta' kriterji illi irid idaħħal tipo l-età tiegħu, l-esperjenza illi l-kuntrattur u n-nies tiegħu li jaħdmu miegħu għandhom. U affarijiet oħra anki ta' natura finanzjarja, il-kondotta irridu jiġu sottomessi lill-awtorità biex imbagħad ħajkonna kumitat maħtur apposta minn esperti li ħajevalwa dawn l-applikazzjonijiet u jagħti inizjalment provisional clearance biex wieħed ikun jista' jopera. Dan il-Kumitat tal-Liċenzjar tal-BCA se jkun mammul minn 5 persuni, bitnej minnhom iridu jkunu perit u inġinier u jrid ikollhom 10 snin esperjenza. L-awtorità tista' tikkunsidra wkoll li kwalunkwe kontravenzjoni li jsir minn kuntrattur li l-applikazzjoni tiegħu tkun għadha qed tiġi evalwata mill-Kumitat tal-Liċenzjar tista' twassal biex l-applikazzjoni tiegħu tiġi rrifjutata u bekk l-applikant ma jkunx jista' jkompli jaħdem minnaħa l-oħra kuntratturi li jkunu kisbu il-liċenzja u jwettqu xi kontravenzjoni jista' jkollhom il-liċenzja tagħhom sospiża jew irtirata. Dan l-avviż legali jistabbilixxi wkoll skeda ta' penali li jistgħu jeħlu kontratturi li qed jaħdmu bla liċenzja jew b'liċenzja sospiża jew biksur tal-kundizzjonijiet tal-liċenzja. Dawn jistgħu jvarjaw minn pieni ta' ħabs ta' mhux aktar minn 6 xhur għal multi li jistgħu ilaħqu il-50,000 euro u multi oħrajn sa massimu ta' 5,000 euro kuljum. Deċiżjonijiet tal-awtorità dwar revoka jew sospensjoni ta' liċenzja se tkun tista' tiġi appellata quddiem tribunal imwaqqaf skont l-att. Aħna bħala awtorità xtaqna illi nżidu nirresponsabilizzaw il-kontratturi u fl-istess ħin nollu wkoll il-kwalità u l-standards li hemm fis-settur tal-bini u l-kostruzzjoni. Wieħed jista' japplika għal liċenzja minn nhar it-tnejn li ġej fuq is-sit tal-BCA.